Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna l-programm ieħor. Sejjer inħejjilkom post, il-paċi miegħek. Insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Eżis semmija llum ser nintaqgħu mal-maħbub tagħna Ġesu u flimkien miegħu se nagħmlu din il-lezzjo divina biex twassalna ħanidħlu fi dialogu profond miegħu. Did-darba hija mistiedna anki jomna Marija ħatenna nagħmlu dan. Ir-riflessjoni tagħna llum ser nagħmluha permezz tal-kelma mill-Evanġelu ta' San Ġwan, kapitlu 2. Fejn għandna id-diskrezzjoni l-istorja ta' ġrajja soċjali, ġrajja li attendew għaliha kemm Ġesu u anki Marija meta kienu jgħixu hawn fostna. Qed nirreferi għat-tieġ ta' Kana. Il-versi huma mill-1 sa 12. Se naqraħ bil-mod u mbagħad naraw il-mulej u ommu Marija xi jridu jgħallmuna permezz ta' din il-ġrajja soċjali. Imbagħad fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilea. Ġa mill-ewwel vers qalilna meta sar u fejn. Sar fit-tielet jum u fejn f'Kana tal-Galilea. Araw l-istorja kif tintiseġ. Mela dak li se jgħidilna hija xi ħaġa konkreta. Mhijiex storja, leġġenda illi sema Ġwanni, imma xi ħaġa li ġrat. Fit-tielet jum u f'Kana tal-Galilea. U Ġesu kienet hemm, Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek mara, sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut, kull waħda minnhom tasa' xi 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu. Dan daq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf mnejn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu. Sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Immit l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilea kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Wara dan niżel Kafarnawm u ommu ħutu bid-dixxipli tiegħu. Iżda ma qadx hemm għal ħafna żmien. Eżis semmija, is-sentenza li fuqha nixtieq nagħmel riflessjoni mingħajr profondità ta' ħsieb imma b'mod eżistenzjali ħafna hija li Ġesu kien mistieden għat-tieġ flimkien mad-dixxipli tiegħu u billi ma kienx fadal iżjed inbit Ġesu qaltlu isimgħuha. Fuq di se nagħmlu enfasi. M'għandhomx inbit. Il-Madonna esprimiet is-sigriet l-aktar profond tal-ħajja ta' kull bniedem, tal-ħajja tiegħi u tiegħek. M'għandhomx inbit. Is-sigriet l-aktar profond tal-ħajja semmija u li ma jkollokx inbit, ifisser ma jkollokx ferħ, ma jkollokx tranquillità. Għax jekk ma jkollokx inbit ma jkollokx dan il-ferħ, m'għandekx ħajja. U l-Madonna din l-intuizzjoni esprimieta bl-iktar mod konċiż fit-tieġ ta' Kana. Daret fuq min? Mhux fuq l-apostli, fuq id-dixxipli, fuq il-kap tad-dar, mhux fuq il-qaddejja, imma lejn min daret. Daret lejn Ġesu u qaltlu m'għandhomx inbit. Għax din il-kwalità ta' inbit semmija ma jtijiex kulħadd. Din il-kwalità ta' inbit tal-ferħ u paċi ma tiġix minn kullumkien. Il-għajn tagħha tafu minnu Ġesu Kristu. Propju għalhekk dan l-episodju tat-tieġ ta' Kana irridu nħarsu lejh fuq 3 livelli. L-ewwel livell huwa sempliċement avveniment, ġrajja, sitwazzjoni tal-ħajja. Dan hu l-ewwel livell. Sitwazzjoni tal-ħajja tista' tkun sitwazzjoni personali tal-ħajja tiegħi jew tiegħek. It-tieni livell huwa sitwazzjoni ekleżjali,
il-komunità, jiġifieri, kwalunkwe komunità, imma il-komunità jekk int miżewweġ, il-familja fil-każ tiegħi il-ħajja tal-komunità tiegħi. It-tielet livell huwa livell globali, jiġifieri huwa pjuttost kosmiku, id-dinja. Ela li aħna qed ngħixu f'dinja u bħalma mid-dinja nista' niddakkar għat-tajjeb, daqstant ieħor eżis semmija jien u int nistgħu niddakru għall-ħażin. Għaliex id-dinja bil-mentalità tagħha tista' tidħol anke fil-familja nisranija tagħna, mhux biss, tista' tidħol anke fil-ħajja personali tiegħi jew tiegħek. U nibda naħsibha bħalhom. U jekk ma noqgħodx attenta nista' nsib ruħi nagħmel għar minn kwalunkwe persuna tad-dinja li tgħid li ma tridx taf balla. Jiġifieri huma 3 livelli f'dan it-tiġ ta' Kana illi jirritornaw fuqhom infushom. Il-livell personali, livell ekleżjali u l-livell kosmiku, id-dinja. Xi trid tallimna eżis semmija llum lili u lilek din il-ġrajja? Għandha ħafna x'tallimna. Għaliex bħal dan it-tiġ ta' Kana aħna għandna storja bdata, post, persuni, sitwazzjonijiet u riżultat li hi l-ħajja tiegħi, li hi l-ħajja tiegħek. Għax il-ħajja tiegħek ukoll għandha data. Is-sejħa tiegħek u anki tiegħi għandha data, għandha post, għandha persuni, mhux veru? Għandha sitwazzjonijiet u għandha riżultat. Jista' jkun ma jkunx ir-riżultat finali, imma għandha riżultat. U dik il-kelma m'għandhomx inbit li l-isnet Omna Marija jiena rrid inħares lejha u nifhimha fuq livell personali. Li m'hemmx inbit ifisser li jien u jien xi darba bdejna storja, kollna entużjażmu fil-ħajja tagħna għax sejħilna Alla. Storja li għandha post minn fejn bdejna, għandha data meta tlaqna bid-dar biex inwettqu l-istat li għalih Alla sejħilna. Kellna persuni li għenuna biex nieħdu dan l-istat. Għenuna ninfatmu mill-familja tagħna. Kien hemm ċirkostanzi li fihom sibna ruħna. Hija l-istorja tiegħek. Iva bla ma taf, int, it-tiġ ta' Kana huwa l-istorja tiegħek. Huwa l-istorja tiegħi. U l-Madonna Omna Marija Santissima f'dan il-mument ta' grazzja qed tgħid lil-Bina Ġesu m'għandix inbit, din spiċċalu l-entużjażmu, il-feħ li kellhom fil-bidu telaq. Jien nirrifletti fuq ħajti u int li qed tisma' fuq ħajtek. Irrifletti ftit jekk spiċċaċ is-sejħa tal-fervur ewkaristiku tar-relazzjoni tiegħi mal-Alla. Kemm kont nitolbu bħeġġa meta kont iżgħar, kemm kont ngħid talb ħelu mal-familja mod speċjali ma' nanti. Kemm ħafna drabi kbejt għax inħossni li jien maħbuba wies u ma jixraqlix din l-imħabba kbira minn Alla. Imissa dan l-inbit forsi speċjali. M'għadux moda, hekk sejra d-dinja, u jien niddakkar minna. U tidħol Marija Santissima fuq dan il-livell u ddur fuq Bina Ġesu. M'għandix inbit. Ejja naraw x'se nagħmlu biex insolvu din il-problema eżis semmija. Semmejna t-tieni livell, il-livell ekleżjali, il-livell tal-Knisja, il-livell tal-komunità, u kol dan jidħol fl-ambitu tat-tiġ ta' Kana. Eżis semmija, jew illa jien u int maħniex parti mill-Knisja, anzi ħafna drabi nġorru d-del tal-Knisja warajna. Aħna ma nġorrux sempliċiment l-isem ta' nisranija, imma nġorru il-Knisja. Kull min jarani mhux se jara lili jew lilek li forsi tattendi kuljum għall-Ewkaristija jew prayer meeting u x'naf jien. Imma kull min se jarana se jara l-Knisja kollha. U meta jara l-Knisja speċjalment id-dinja li ngħixu fiha, li din żgur ma taħfirha l-ħadd. Aħna eżis semmija, jien u int bħala nsara għandna responsabilità kbira tal-azzjonijiet tagħna. U fl-istess ħin għandna delna tqil. Forsi bħali tisimgħu dawn il-frażijiet minn dawk li ma jridux jafu bi Kristu. Iva dik kien aħjar minna, basta tmur tirċievi l-ostja, imbagħad ejja smagħha taqtaq fuq dik u fuq l-oħra. Imbrekit sa ngħidu dan, jalla li dan li jgħidu ma jkunx minnu,
Kull min jismani nitkellem, kull min jara l-emejjel tiegħi, kull min ikollu x'jaqsam miegħi kelma waħda jgħid jekk l-azzjonijiet tiegħi mhumiex tajba. U għall-ġeħwiċċa dik tgħid li hija nisranija jew inkella l-ġeħwiċċa dik soru. Il għaliex id-del tagħna żissemmija bħala persuni li mixin wara Kristu huwa tqil. U għalhekk importanti ħafna li dak l-inbit ma nħalluhx jonqos fil-ħajja tagħna. Disgrazzjatament irridu nħarsu lejn ir-realtà kif inhi. Dan l-inbit anki fil-Knisja qed jonqos, u meta qed ngħid Knisja mhux qed ngħid fid-Dijoċesi ta' Malta ta' jew fid-Dijoċesi ta' Għawdex. Meta qed ngħid Knisja qed ngħid jien, int, kull familja, kull parroċċa. U jekk jiena ma nkunx aware li dan l-inbit qiegħed jonqos, x'jiġrili? Jiġri illi apparti milli qed naħli l-ħin tiegħi u qiegħed narmi l-ġawwar f'ħalq il-ħnieżer bħalma jgħid Ġesu Kristu lid-dixxipli tiegħu, jiena nkun qiegħda ngħix fid-dinja u għad-dinja. U kull min jgħix fid-dinja u għad-dinja x'jieħu? Jieħu l-frott tad-dinja. Għal xejn infittex il-frott tas-saltna Alla għax ma nsibux. Ma ninsewx qed issemmija li aħna maħluqin mhux għal hawn. U issa huwa żmien it-tajjeb biex naraw dan il-mument issa kif qed ngħixuh u x'qed jippreparana għan-naħa l-oħra. Sejjer, inħejjilkom post. Tinsewx hemm psalm li jolqotni ħafna jgħid 70 se siamo robusti 80. Jiġifieri ngħixu 70 jekk nkunu b'saħħitna 80. Il-bqija l-ħajja fiha ħafna ta' ħbieb. Tgħaddi malajr u aħna mmorru magħhom. Mela ma naħlux u ma nħallux id-dinja tiġbidna lejha. U allura hawn tidħol Marija u bimħabba kbira iddur lejbina Ġesu tgħidlu. Dik il-familja u fil-każ tiegħi dik il-komunità spiċċalhom l-inbit. Qed jitilfu ħafna mill-valuri, qed imutu. U aħna ħadd minna mu qed jinduna li spiċċa l-inbit. Ma nħallux li jaħrab dan l-entużjażmu, il-ferħ, is-sempliċità mill-familja tagħna għax inkunu ta' eżempju ħażin anke għal ħafna żgħażagħ li lan tagħhom mhux biss li jfittxu opportunitajiet akkademiċi li jtuhom suċċess fil-ħajja ma' ħafna minnhom qegħdin bis-serjetà ifittxu l-identità tagħhom li huma il-valuri tal-ħajja nisranija. Ma niċħduhomx minnhom. It-tielet livell fost dawn il-profezziji fit-tiġ ta' Kana huwa d-dinja. Anki fid-dinja ta' madwarna spiċċa l-inbit. Spiċċa l-inbit u per konsegwenza naraw id-diżastru li qiegħed isir fid-dinja ta' madwarna. Fl-ambitu kosmiku naraw id-diżastru li qed isir. Illi lanqas il-bniedem ma jaf x'se jagħmel bih innifsu. Ma jafx se jagħmel bih innifsu. M'għadux il-bniedem jemmen illi Alla jsalva, illi Alla jifdi, illi Alla hu missier ħanin. Illum il-bniedem ta' żmienna x'jaqgħu jqum minn Alla. Illum tieħ il-pappa taħt snienu biex jiekol, tieħ biex ikollu x'jilbes biex jeda u jaljena ruħu u suq ħammorru. Di ma tapplikax għal kulħadd tal-grazzja t'Alla, però ħafna jgħixu b'dan il-mod. Jien nixtieq issemmi llum hekk minn dawn it-tliet livelli nieqaf ftit iktar fuq it-tieni livell. Però qabel hekk nifqu ftit għal silta mużikali li jisimha Tell It to Jesus. Silta verament sabiħa. Fiha jippruvaw indunaw. Hawnx personaġġ ieħor li fih tista' tafda daqs dan Ġesu tagħna. Are you weary? Are you heavy-hearted? Tell it to Jesus, tell it to Jesus. Are you grieving over joys departed? Tell it to Jesus alone. Tell it to Jesus, tell it to Jesus. He is a friend that's well known.
You have no other such a friend or brother. Tell it to Jesus alone. Do the tears flow down your cheeks unbidden? Tell it to Jesus, tell it to Jesus. Have you sins that to men's eyes are hidden? Tell it to Jesus alone. Tell it to Jesus, tell it to Jesus. He is a friend that's well known. You have no other such a friend or brother. Tell it to Jesus alone. Do you fear the gathering clouds of sorrow? Tell it to Jesus, tell it to Jesus. Are you anxious what shall be tomorrow? Tell it to Jesus alone. Tell it to Jesus, tell it to Jesus. He is a friend that's well known. You have no other such a friend or brother. Tell it to Jesus alone. And are you troubled at the thought of dying? Tell it to Jesus, tell it to Jesus. For Christ's coming kingdom are you sighing? Tell it to Jesus alone. Tell it to Jesus, tell it to Jesus. He is a friend that's well known. You have no other such a friend or brother. Tell it to Jesus alone. Eżis semmija, qedtilkom li se nkomplu nitkellmu ftit iżjed fuq it-tieni livell, li hu l-livell tal-komunità żgħira tiegħek, il-familja. Għaliex jiswa ħafna jekk tħares ftit lejn l-esperjenza li għaddejja minnha issa fil-familja tiegħek. L-ewwel nett x'nifhmu bih il-ferħ tal-inbit illi l-Madonna tagħmel kontinwament enfasi anki miegħi u miegħek. Għaddejjin minn xiex intom għaddejjin tgħidilna Marija għax m'għandkomx inbit. Imma jien indur lejn ibni Ġesu ngħidlu m'għandhomx inbit. X'nifhem bih dan il-ferħ tal-inbit? Mhuwiex sempliċement ferħ għaliex jiena qiegħed qiegħda ngħix a jolly good fellow life, qisu xejn mhu xejn, m'hemmx problemi u iva int m'għandek problemi ta' xejn. Mhuwiex il-ferħ li tgħix. Imma il-ferħ li waqt li qed tgħix tagħmel festa, illi filgħodu meta tqum taf li qed tiċċelebra, li meta qed tagħmel ix-xogħol tiegħek kuljum qed tiċċelebra, li meta tiekol qed tiċċelebra, li meta qed nistrieħ ukoll qed niċċelebra, li l-ġurnata tiegħek kull nifs tiegħek għandha tkun festa. U jekk din mhijiex allura jispiċċalek l-entużjażmu, allura tispiċċalek l-imħabba ġewwa fik, allura tispiċċalek kull tip ta' ħbiberija, tispiċċalek il-ħajja u tispiċċa persuna monotona u allura ħatiffettwa lill-familja tiegħek kollha. Le, il-ferħ tal-inbit mhuwiex illi inti tista' tgħix, kulħadd kapaċi jgħix, imma li jkollok fik l-entużjażmu talla. Dan il-ferħ tal-inbit huwa prattikament l-entużjażmu. Il-Bibja tiċċelebra ħafna l-inbit u tiċċelebraħ propju għaliex il-kultura Biblika iżżomm li l-inbit huwa simbolu tal-ħajja, simbolu tal-entużjażmu. Issa meta jiena għandi s-simbolu tal-entużjażmu u ta' ħajja ġdida, il-ħajja tiegħi bil-fors irid ikollha l-frott tas-sempliċità. Li jiena nkun bniedem sempliċi, mhux għax baħnan, mhux għax fidil. Is-sempliċità huwa valur, huwa rigal li Alla jtih lil dawk li għandhom ħajja ġdida, lil dawk li għandhom l-entużjażmu.
Is-sempliċi huwa dak li m'għandux ħażen f'moħħu, dak li ma jbejjiġ f'qalbu ħsibijiet ħżiena, dak li huwa kapaċi li għandu jifraħ bih, li m'għandux mhuwiex tiegħu, imma jekk Alla tani nifraħ bih, imma jekk ma tanix nifraħ b'dak li m'għandix, għas-sinjal li m'għandix bżonnu. Is-sempliċi hija dik il-persuna li maquda kompletament ma' Alla. Allura jekk jiena għandi l-entużjażmu tal-ħajja ġdida fija, għandi jew m'għandix cabin cruiser jew affarijiet oħra li nixtieqhom, ma ġara xejn. F'kelma waħda, ikollok ħajja ġdida tfisser ikollok libertà interjuri. Li jekk inti qed titkellem mingħajr malizzja, qed titkellem b'ħafna libertà. Li jekk naqbel miegħek ngħidlek naqbel, jekk ma naqbilx ngħidlek ma naqbilx. Qed titkellem bl-ebda suspetti, bl-ebda gideb, bl-ebda tawwiġ ta' verità. M'għandekx mistħija, m'għandekx biża', m'għandekx tensjoni. Dan ifisser li jekk jien m'għandix dan kollu, allura m'għandix il-ferħ li jġib dan l-inbit. U allura għandi bżonna dik il-kelma tal-Madonna ta' Omna Marija Santissima, m'għandix inbit, għax mimlija biża', tensjonijiet, suspetti, qrid, diskors bla sugu u bla sens, dejjem moħħi f'ħaddieħor. Dejjem irid nagħmilha ta' xi ħaġa, allura nipprova nara kif nagħmel biex inkisser anki ċertu realtà ta' serenità li jkun hemm fil-familja tiegħi. U din il-kelma li qalet Marija fit-tiġ ta' Kana hija l-profezija ekleżjali, hija l-profezija tal-familja tiegħek. Ejdu li ftit eżis semmija, jekk hux veru li fil-familji tagħna għandna nies illi xebgħu jgħixu. Għandna nies mimlijin b'ħafna mistħija, b'ħafna biża', b'ħafna tensjonijiet, b'ħafna komplikazzjonijiet. Meta nkunu qegħdin f'din is-sitwazzjoni tonqosna il-komunikazzjoni. Xi tfisser komunikazzjoni? Li inti qtajt ir-relazzjoni tiegħek jew tiegħi ma' Alla u mal-oħrajn. Għaliex? Għax m'għandix dik il-libertà u sikurtà interjuri, dak il-misreħ tal-qalb li huwa kollu ġej mill-inbit, inbit li jaqta' li laħġ, inbit festa, ċelebrazzjoni, ferħ, entużjażmu u kuntentizza. Kun kuntent, kuntenta u kull fejn tkun ixxerret u tifrex il-ferħ tiegħek. Għax fin-nuqqas ta' nbit il-bniedem eżis semmija huwa magħluq fih innifsu. Bniedem li huwa magħluq fih innifsu, tafu x'inhuwa? Huwa riġidu. Riġidu mhux miegħu innifsu ta' imma mal-oħrajn. Ir-riġidità hija kera. Kull min huwa riġidu mhuwiex flessibbli, m'għandux inbit ġdid. Jgħix il-ħajja tiegħu b'suspetti. Mingħajr inbit toħroġ ħafna diskors żejjed ma' kulħadd. Huma nies li jieħdu għalihom, joħolqu l-kwistjonijiet gerger, tikkritika u tfittex l-irqaqat. Nies bħal dawn juruna li m'għandhomx inbit. U trid tkun Omna Marija Santissima li trid iddur lejn bina Ġesu tgħidlu m'għandux inbit dan l-imbirek din l-imbirka. Għax jien jekk ma jkollix inbit ma nistax nikkomunika ma' Alla jedna, ma nistax nikkomunika ma' ħut il-bnedmin. Għalhekk huwa importanti l-inbit li jfisser festa, entużjażmu, ċelebrazzjoni li jfisser libertà interjuri, li jfisser sempliċità ta' ħajja. Iqdusija tiegħu il-Papa Franġesku kif tafu jixtieq ferm jinjetta fil-ħajja individwali u f'kull familja l-evanġelizzazzjoni ġdida. Jekk tinnutaw qed jagħmel ħafna enfasi fuq hekk. Li inti terġa' tiskopri is-sbuħija ta' dan l-inbit. Il-ferħ, l-entużjażmu, ċ-ċelebrazzjoni li joħroġ minn dan l-inbit. U inti jeħtieġ tagħmel daqsxejn ta' konfront miegħek innifsek mal-ħajja li qed tgħix biex tara jekk intix jew jekk iddakkarx wisq mix-xogħol li inti qed tagħmel. Jekk iċċappast wisq mat-trab tad-dinja. Allura inti mal-medda ta' snin ġimgħa wara l-oħra, xahar wara l-ieħor, sena wara l-oħra, qed tinduna li kif isaqsuk kif inti
U kif tridni nkun kollox sew, kollox ħażin, x'kollox sew. Allura dan huwa mument ta' grazzja lik. U nittama li jkun mument ta' grazzja vera lik. Għaliex maħniex weħedna, għandna omu din l-omija l-Madonna li kontinwament qiegħda tintervjeni, qiegħda tidħol f'din il-problema eżistenzjali tagħna. Għaliex mhux werti tnejxu żmien li fadlilna b'nofs kedda. Ma nemminx li għandna familji li huma ħżiena, ma nemminx, imma nemmen li għandna ħafna ta' nofs kedda. U dan huwa virus li jeffettwa ħafna lill-Knisja tagħna, jeffettwa ħafna relazzjonijiet tagħna ma' xulxin, imma b'mod partikolari jaffettwa relazzjoni tagħna ma' Alla. Alla lil kulħadd jilqa', imma jmur jgħidilna li hu jivvomta lil dawk li huma berdin, lil dawk li qed jgħixu il-ħajja birda, li jafu jekk humiex sħan, lanqas jekk humiex kesħin. Alla jivvomtom lil dawn, Dan li ġej insibuh fl-Iskrittura, mank li kontu ħżiena, mank li kontu tajbin, għax il-ħażin jinduna li m'għandux imbit, allura jfittex li jmur iġib malajr il-ġarar, ħalli jimlihom. Nindunaw ukoll li l-ferħ tal-Vanġelu niltaqgħu miegħu anki f'żewġ paraboli ċkejknin, il-parabola ta' dak li sab teżor u bih kull ma kellu biex jixtri dak it-teżor u jgħidilna l-ħass ferħ kbir f'qalbu. Dan li sab it-teżor, li sab l-imbit, li sab l-entużjażmu, li sab il-ferħ, qalbu splodit tant illi bih kollox, ma kien jimpurtaħ minn xejn, basta jakkwista dak it-teżor. Allura nimmaġina li l-ikbar teżor li nistgħu insibu aħna huwa dan l-entużjażmu. Eżis semmija, nerġgħu nirkupraw din il-kuntentizza tal-qalb b'mod individwali. Għaliex m'għandekx tkun kuntenta fil-ħajja tiegħek? Veru forsi għandek il-mart, veru forsi tħossuk li għandek il-karattru tiegħek huwa inkompatibbli ma' dak ta' martek, żewġek u liedek. Imma Alla jrid ikellmek illum, irid itik l-imbit. Jekk ma jkollokx l-imbit, int ma tistax tikkomunika, ma tistax tifraħ. Kuraġġ qed tgħidlek Marija ommina llum, m'intix waħdek, jien qiegħda kontinwament nintervjeni għalik bħalma għamilt mal-Arajjes ta' Kana. Jekk Alla jrid inkomplu darb'oħra fuq dan is-suġġett, insellem lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek.